Nitkellmu ħafna dwar Eko Għawdex, iżda x'ikun Eko Għawdex jekk iċ-ċittadini ma jħossux l-effett tiegħu. U l-ħsus ta' ċittadini Għawċin jistgħu jinħassu permezz ta' app li ħoloq student universitarju bħala parti mit-teżi tiegħu. Johanna Tard bena t-teżi universitarja tiegħu fuq it-tema valutazzjoni tas-sistemi tal-informatika dwar partiċipazzjoni fuq bażi ġeografika fl-inizjattiva Eko Gozo. U qabad numru ta' temi ġeografiċi illi setaw jitkejlu miċ-ċittadini bħal kwalità tal-arja, traffiku u stat tat-toroq u ħoloq applikazzjoni fuq il-mobile. Fuq din l-applikazzjoni dak li jkun jista' jdaħħal rata bejn 6 wieħed l-iktar tajba u 6 l-inqas tajba u jipproduċi viżwal fuq mappa li fl-aħħar mill-aħħar riżultat tista' jarik xampa sara ta' fejn huma l-iktar postijiet affettwati jew iktar postijiet pożittivi għaċ-ċittadin u dawk il-postijiet huma inqas pożittivi. L-iskop ta' Tard kien li jgħin lil min jieħu deċiżjonijiet jiffoka iktar fuq il-bżonnijiet tan-nies u jwassal għal iktar governanza tajba fil-konċett ta' Eko Għawdex. Mawan News spjega kif ir-rispons kien qawwi ħafna u servit bħala għodda effettiva fil-waqt li nnota differenza partikolari fir-riżultati. Kulħadd wasal minn beda dan l-eżerċizzju kulħadd wasal li jkomplih, biss kien hemm forsi diverġenza bejn numru ta' nies ta' età żgħira u numru kbira, ġifieri żmien biex wasal biex jkompla l-eżerċizzju forsi kien iqsar minn dawk li huma iktar kbar fl-età. Bilan li jkollu rispons kemm jista' jkun Tard uża żewġ metodi partikolari li kellhom impatt qawwi fuq in-numru ta' risposti li kiseb. Abbat persuna minn kollha lokalità għallimtu kif taħdem l-applikazzjoni u żgħid dak il-metodu li ngħidulu snowball sampling biex u xerret l-informazzjoni lil ħadd ieħor. Barra minn hekk użajt ukoll is-social network bħal Facebook u Twitter biex inkun nista' nagħmel reklam ta' dan l-eżerċizzju ħalli nkun nista' niġbed ħafna nies. Permezz ta' din it-teżi Tard ikklassifika fit-tielet post ta' kompetizzjoni organizzata minn Malti Gas felu id-90 sena tal-operat tagħhom. L-inġinier Markaxa spjega l-ħtieġa li jiċċelebraw il-valuri tal-ħarsin tal-ambjent u s-sostenibilità flimkien mal-Istitut fl-Università ta' Malta illi jippromovi l-istess valuri. U ħloqna dil-kompetizzjoni biex nagħtu premju lill-riċerka illi hija parti milli ġast riċerka ma hija wkoll applikabbli b'tali mod tista' tinfluwenza policies għas-soċjetà tagħna.